Il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela qal li hu mhux lest iħalli s-sovranità tal-poplu tintilef. Staqsa kif mintant ġranet xhur u snin l-inkjesta kellha tingħalaq mal-ftuħ tal-kandidatura tal-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali. Intervistat f'attività politika f'Birzebbuġa, Dr. Abela qal li jekk kien hemm disservizz li sar kien mill-inkjesta fuq il-bqija tal-ġudikatura innifisha. Qal li minn dak li qed jisma' mill-kurituri tal-qrati membri tal-ġudikatura huma diżappuntati kif il-proċess tal-ġustizzja ddaħħal fid-dibattitu politiku. F'dan il-kuntest fisser dan kollu bħala inġustizzja fuq il-membri tal-ġudikatura bil-Prim Ministru jgħid li jekk ikun siket ikun qed jonqos mid-dover kostituzzjonali tiegħu. Dr. Abela esprima tħassib tiegħu dwar is-sija li jintażlet biex il-proċess jintbagħat mill-Uffiċċju tal-Maġistrat għall-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. Il-mexxej Laburista tkellem dwar l-establishment li qal qed jipprova jiddistabilizza l-pajjiż u jerġa' jibda jmexxi l-pajjiż minn wara l-kwinti. Fi kliemu l-poplu fit-8 ta' Ġunju għandu opportunità jippreserva s-sovranità tiegħu u jażel x'tip ta' Ewropa jrid u x'tip ta' lokalitajiet irid. Dr. Abela ddeskriva lil kandidati tal-Partit Laburista l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew bħala 9 persuni favur Malta u qal li hu gburi bihom. Qal li minkejja li ġejjin minn sferi differenti għal kandidati tal-Partit Laburista, Malta hija l-ewwel u qabel kollox u li l-karriera personali tagħhom hija sekondarja. Mistoqsi dwar l-inflazzjoni qal li Malta huwa l-uniku pajjiż li żamm il-prezzijiet tal-enerġija stabbli u semma wkoll l-intervent tal-Gvern permezz tal-iskema stabilità li qal waslet ta' tnaqqis fuq l-inflazzjoni tal-prodotti tal-ikel. Dan kollu qal Dr. Abela jirrifletti ruħu fuq it-tnaqqis tal-inflazzjoni in ġenerali. Dwar l-għażla ta' 8 ta' Ġunju li ġej, Dr. Abela qal li kulħadd huwa suġġett tal-ġudizzju finali tal-poplu u qal li l-kandidati tal-Partit Laburista se jibqgħu humli u viċin ir-realtajiet tan-nies.